L-Anti Musicals kull nar ta' ħamis fit 8.9, nofs dejjem fuq wan. Is-sit internazzjonali tal-BBC faħar il-qabza sinifikanti li għamel pajjiżna fejn jitħlu drittijiet ċivili. F'artiklu bittislu Malta Molt the European Island of Tolerance jena ħarsalin kif pajizna għamel qabza liberali sinifikanti l-qoddim biex fost l-aktar fil-dinja li jil-għaw mill komunità l komunita dan wassal biex għal dawn l-ħart minn snin konsekutivi Malta ġi deklassifikanta fil-Oċċanta tal-Indiċi Internazzjonali ta' Ilga Europe. L-artiklu ta' ħarsa lejn l-istorja tal-komunità fostna sa' mis-snin disajn u enfasizza b'mod partikolari l-qabża li Malta għamlet f'dan il-qasam mill-2014 li lawn minn daħħal l-ewwel l-Unjoni ċivili. Jenaħt kif wara l-2004, il-Multa Gay Rights Movement organizzat l ewwel Pride March paizna. Fid-deċenju ta' wara, id-drittijiet fil-qasam ċivili bdew jinetaw spinta l-qudiem. Minn barra dħul tal-Unjoni Ċivili, tfakkar kif mill-2016 pajjiżna għamel it-terapija tal-konverżjoni legali waqt li ġie introdott ukoll id-dritt ta' zwieċin indaqs. Hawn tfakkar ukoll is-suċċess li minn ftit ta' li kienu attendew l-ewwel Pride Marches li tella f'pajjiżna, is-sena l-oħra Malta ospitata l-ewwel darba il euro Pride l-akbar dimostrazzjoni Ewropea fejn attendew mat-tmienja u 30 persuna.